Blajnuna tal-Premju tal-President tal-Kreattività, iċ-Ċentru Interattiv għax-Xjenza Esplora ikkollabora ma' Teatru Malta blan illi joffri esperjenza aċċessibbli u inklusiva ta' parteċipazzjoni kulturali. It-tim kreattiv kien jinvolvi artisti ta' ħila u esperjenza minn diversi joqsma artistiċi. Matul il-vjaġġ kreattiv dawn ħadmu bir-reqqa ma' persuni omja u nieqsa mid-dawl u flimkien esploraw firxa ta' possibilitajiet kreattivi illi joffri jidlam ċappa bilan li jtellaw esperjenza maġika ta' pantomima b'użu ta' teknoloġija relatata man-narrattiva Maltija tal-Gawgaw, mostru li joħroġ matul il-lejl ta' lejlet il-miliet jaħtaf tfal.